Il-paċi magħkom, kif intom ħbieb, nittama li tinsabu tajbin. Forsi tistaqsu, int min int, x'ismek? Ara, jien jisimni Emanuel, għalkemm jafuni aħjar bħala Leli jew Leli l-Captain. Kif tistgħu timmaġinaw, jgħiduli l-Captain għax jiena nħobb ħafna l-futbol. Kienet l-għaxqa tiegħi li flimkien ma' sħabi naqbdu xi ballun ta' ċarruta u nintefgħu f'xi għalqa nixxuttjaw il-ballun. Il-ħbieb tiegħi kienu l-ħbieb tal-għalqa għaliex flaxija wara ġurnata xogħol fuq il-vapuri fit-tarzna konna niltaqgħu fl-għalqa ta' wieħed luċtu ġewwa l-Ħamrun. Konna noqogħdu nilagħbu, npejpu sigarett, nittantaw ix-xemx għaddejja u naqru xi ħaġa tajba li konna nġibu flimkien. Ħbibi tal-għalqa kien jisimhom Eugenio, Carmenu, Salvu, Giuseppi, Salvino u Emidju fost l-oħrajn. Konna nqattaw is-sigħat nilagħbu fl-għalqa, sakemm darba minnhom ġie ħdejna wieħed żagħżugħ jismu George Preka. Aħna mal-ewwel sirna ħbieb miegħu. Dan George li l-qudiem sar qassis, konna niġġennu għal warajh. Kien sar għalina xi ħadd tassew speċjali. Meta mbagħad ftaħna l-ewwel djar tat-tagħlim li bdew isejħulhom mużew, it-tfal u żgħażagħ oħra bdew jiġġennu għal wara dun George ukoll u x-xogħol li konna qegħdin nagħmlu aħna żgħażagħ flimkien miegħu. Iżda ġewwa l-Ħamrun kien hemm tfajjel bl-isem ta' Mattija li ta' spiss kont narah jingħaqad ma' sħabu biex jiġi l-mużew. Kien tifel ferrieħi, imqareb imma qalbu tad-deheb. Ftit ta' żmien ilu iltqajt ma' Mattija u rrakkunta l-istorja li bqajt niftakar. Kien daħala għal biċċa xogħol sabiħa fi żmien il-miliet flimkien ma' dun George. Ara, ejja mmorru lura fi żmien ħanejdilkom xi ftit. Kien lejn l-aħħar tas-sena tal-1921, meta darba minnhom Mattija mar jiġri san tal-forn biex jixtri żewġ ftajjar sħan għal-ommu għall-ikla ta' flaxija. Kif kien fi triqtu lura lejn id-dar, għadda minn quddiem il-mużew u jara tnejn minn sħabi l-membri iġorru xi ħaġa mottija bejniethom it-tnejn. Dawn x'qed iġorru? X'qed jagħmlu bil-moħħ bil-lejla? Beda jistaqsi Mattija. U l-kurżità elbitu. Daħal inkiss warajhom u fil-bogħod beda jisma' xi rġiel qegħdin jitkellmu bejniethom. Dawn żgur qegħdin jippjanaw xi ħaġa mhux tas-soltu, beda jgħid bejnu bejn ruħu. Resaq viċin il-bieb li kien imbexxaq u minn taħt jilmaħ lil dun George imdawwar bina l-membri jitkellem magħna. Ħbieb, beda jisimgħu jgħidilna. Din is-sena rrid li l-festa tal-miliet tkun waħda speċjali. Nixtieq illi t-toroq tagħna jkunu mixawlin bl-innijiet sbieħ tal-miliet u bl-aħbar kbira li l-iben ta' Alla, Ġesu, sar bniedem. Ħbieb, irridkom li tagħmlu dimostrazzjoni bil-bambin fit-toroq. Mattija baqa' skantat jisma'. X'inhu? Dimostrazzjoni bil-bambin? Xi tkun? Il-kurżità issa kienet kbira wisq u resaq iktar viċin biex ikompli jissemma. Ara, sħabna Indri u Luqa ġaddubbaw bambin minant Patri Franġisk tal-Belt. Xejn kbir, żommu kollox sempliċi bħal dakinhar tat-twelid tal-bambin. Ħeġġu l-tfal iġibu xi xema u kantaw magħhom l-innijiet tal-miliet fit-toroq. Dak il-ħin Mattija telaq jiġri biex isib lil sieħbu Daniel u jgħidlu b'din il-biċċa. Bdew jaraw bejniethom x'se jivvintaw biex ix-xewqa ta' dun George li ssir id-dimostrazzjoni bil-bambin
tkun waħda li ssir tassew u bl-iktar mod sabiħ u ferriħi. F'kemm ili ngħidlek, il-kelma bdiet tiġri fost it-tfal u żgħażagħ. It-tfal bdew jibnu xi fanal u Mattija u Daniel bdew jixxabtu mas-siġar biex jaqtaw il-frijaj tal-palmu taż-żebbuġ. Għaddew ftit tal-jiem u propju lejlet il-miliet tal-1921 in-nies bdew jinġabru quddiem il-bieb tal-mużew. Min iġġor xi xema, min xi fanal, jew xi fera tal-palm jew żebbuġ f'idejhom li kienu qataw Mattija u Daniel. Dakinhar, wiċċ Dun George, wiċċi u wiċċ sħabi kien mixawl bil-ferħ. Dun George fuqi u qalli biex inkun jien li nżomm il-bambin f'idejja. Inti jismek Manuel, qalli, u ismek ifisser Alla Mana. Ismek juri s-sabiħ tal-festa tal-miliet. Allura kun int li żżomm il-bambin. Ftaħna l-bieb u bdejna mixjin fit-toroq. Il-bambin kien f'idejja fuq biċċa drab bajda. It-tfal jimxu flimkien miegħi u magħna l-kbar bil-fanali u l-palm. Daniel u Mattija kienu ħdejja. Wiċċhom għadu stampat f'moħħi bil-ferħ li kellhom fih. F'daqqa waħda, fost lajjat u l-ġen li kien hemm, għamin dri u beda jkanta, u f'kemm ili ngħidlek kulħadd qabad ikanta miegħu la Deste Fidelis u n-ninnila tibki xi żjed. X'festa sabiħa għall-bambin. X'ferħ veru kellna fil-qalb tagħna. Dakinhar dorna mat-toroq tal-Ħamrun. Inwasslu l-aħbar sabiħa li l-iben ta' Alla, Ġesu, sar bniedem. Kif ġejna biex naslu lura l-mużew, nara lil Mattija jiġbed lejh lil sieħbu Daniel. Ejja, ħaffef għax Dun George ridna. F'kemm ili ngħidlek dawn iż-żewġ titfal osfru minn taħt għajnejja u sabu ruħhom quddiem Dun George. Nixtieq ngħidilkom grazzi li naqadtu magħna. Intom it-tnejn illum kontu bħala post li żar. Wassaltu l-ferħ sabiħ tal-miliet. Ara, nixtieqkom li fil-ġimgħat li ġejjin tajdu lil Manuel jallimkom tisbaw il-pasturi u l-presepji. Dawn imbagħad tqasmuhom lit-tfal kollha li jattendu, ħalli meta jħarsu lejh jindunaw kemm kbira l-imħabba ta' Alla għalina. Lil Dun George ħatfuh fil-kelma għax minn dakinhar Mattija, Daniel u sħabhom bdew iqattaw il-ħin jisbaw xi presepju, pasturi jew statwa. Hekk bdiet l-ewwel dimostrazzjoni tal-bambin. Minn dakinhar sħabna l-membri bdew jagħmlu din id-dimostrazzjoni f'kull belt u raħal ta' Malta u anke barra minn Malta. B'hekk il-kliem l-iben ta' Alla sar bniedem kompla jinxteret ma' kull rokna tad-dinja. Din kienet ix-xewqa ta' Dun George u għandha tkun ukoll ix-xewqa tagħna. Għax jiswa li tgħid li inti tħobb il-Ġesu imbagħad ma twasslux għand l-oħrajn. Lejl qaddis fis-sema deret kewba dan huwa lejl meta twilet il-fedel. Il-bniedem kien maħkum id-dlam tal-ħażen x'inraġġ ta' dawn